L-għaqda St. John Rescue Corps issa għandha vettura ġdida tat-tifi tan-nar u dinghi tas-salvataġġ ġdid fil-flotta tagħhom. Id-dinghi ta' 21 pied huwa t-tieni wieħed fil-flotta b'apparat avvanzat fis-salvataġġ ta' persuni fuq l-ibħra. Dan kien sostanzjalment iffinanzjat minn grupp li organizza sfida ta' qdif madwar Malta, bl-siem ta' Kayak for St. John Rescue. Il-vettura tat-tifi tan-nar iġġor 1800 litru tilma u se tilqa' ekwipaġġ ta' 5 pumpiera. Issa b'kollox hemm 4 vetturi tat-tifi tan-nar fil-flotta. Il-vettura ingħatat minn Merseyside Fire and Rescue Services stazzjonati fir-Renju Unit li ilhom jgħinu s-St. John Rescue Corps b'diversi donazzjonijiet. Tkellimna ma' wieħed mid-design volontier fi ħdan is-St. John Rescue li spjega s-sinifikat tal-aħħar żieda fil-flotta. Bħala vetturi jekk żidna kapaċità ta' 5 min nies oħra, żidna l-ilma, ġifieri għandna 1800 litru oħra ta' ilma, kif ukoll żidna saħħa ta' pompa oħra ħalli jekk ikollna bżonn ammont kbir ta' ilma fl-inċident nkunu nistgħu nippompjaw aktar ilma milli konna qabel. Fiċ-ċerimonja ta' inawgurazzjoni u tberik tal-vetturi, id-deputat Kummissarju tal-Korp Christopher Borg saħaq li bħala għaqda iħarsu l-qudiem għal aktar għajnuna lil protezzjoni ċivili. Da jkun qed jitpatta billi aħna kun nistgħu noffru iktar servizzi għall-pubbliku, speċjalment biex nassistu anke għall-protezzjoni ċivili, aħna spiss nkunu majta biex nassistuhom f'emerġenzi u bekk ikollna iktar vetturi biex aħna nkunu nistgħu nassistu.